inti għat esprimejt li m'għandekx aktar fiduċa Florence Gonzi. Issa, meta għadda l-klim bħala Prim Ministru, jew bħala kap ta' partit, jew tnejn. Le, m'għandix. Bħala Prim Ministru, bħala kap ta' partit, jew tnejn. Bħala tnejn, prinċipalment bħala Prim Ministru. Waqt il-programm bla aġenda fuq One, Franco De Bono għalli pajjiżna jrid joħroġ mill-mentalità li l-partit jiġi qabel l-istat għalli din hija kwistjoni tal-gvern u għalhekk għandha titpoġġa quddiem il-Parlament u mhux quddiem il-Partit Nazzjonalista. Franco De Bono qal li m'għandu l-ebda serenità dwar it-tmexxija tal-Prim Ministru. Il-Backbencher Nazzjonalista qal li m'hemm ebda alternattiva oħra li jissejjaħ vot ta' fiduċja fil-Parlament. Jekk jiddeċidi, jibqa' jiddeċidi ma jieħux vot ta' fiduċja. Jiena naħseb ikun qed jipprolunga inutilment l-inċertezza f'dal pajjiż. Jiena soltu ma tantx naqbel mal-kap tal-Oppożizzjoni, però fuq din naqbel. Ġifieri jien naħseb li l-Parlament għandu iva jiltaqa' jiddiskuti s-sitwazzjoni fil-pajjiż. Mhux il-partiti. U għandu jittieħed il-vot ta' fiduċja mill-aktar pajjiż. Żgur li jittieħed. Franco De Bono reġa' insista li l-gvern ta' Lorenz Gonzi huwa mmexxi minn klikka żgħira. Government by the few, għandek id-demokrazija li hija government by the many, minn kulħadd, u l-oħra government by the few. U għaliex qed tgħidlek? Għandek klikka ta' nies, u tnej minn wara l-kwinti, ma jibx għalfejn semmi smijiet, jimmanuvraw, jiġbdu l-emmu jiġbdu law. U kulħadd jisfen skont it-tjun. This is not on. Ma jistax ikun nibqgħu sejrin biha biċċa tax-xogħol. Dwar iż-żieda ta' 500 euro, Franco De Bono qal li 6 xhur ilu meta n-naħa tal-gvern ġiet imġela tivvota kontra mozzjoni tal-oppożizzjoni li kienet tikkundanna din iż-żieda, kienu jeżistu l-istess diffikultajiet internazzjonali li jeżisti llum meta Lorenz Gonzi waqqaf din iż-żieda biex suppost jagħti eżempju. Veri anke di tal-onorarja jekk inti tħalli il-poplu jgerger 4 snin sħaħ jew 3 snin sħaħ. Biex un bafdaqqa waħda tajlum missa d-deċidejt li n-neħħi għalfej ħallejtu jgerger. Issa jiena anke raġuni li natat. Jiena anke raġuni li natat, għax issa ġej diffikultà, mela qabel mhix diffikultajiet kellna. U waqt li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi qed jakkuża lil Franco De Bono li qed jesprimi nuqqas ta' fiduċja fih għaliex din il-ġimgħa għamlux Ministru, fil-programm bla aġenda Franco De Bono żvela l-ewwel darba li 4 xhur ilu offra r-riżenja tiegħu mill-Partit Nazzjonalista li iżda ma kinitx aċċettata. Tajjeb, jiena ħanajd issa hawnhekk, jiena riżenjajt mill-partit xi 4 xhur ilu. Aħbar din. Jiena riżenjajt mill-partit u ma jaċċettawix. Jiena ġbettejjat. Franco De Bono ta' riżenjajt mill-Partit Nazzjonalista u ma ġietx aċċettata. Ma ġietx aċċettata, jiena rrid stejjat.